Twaqqaf bord inkjesta indipendenti dwar l-allegat każ ta' frodi u miżappropriazzjoni ta' fondi pubbliċi mill-l-MCAST. Dan wara li aktar kmieni din il-ġimgħa Francine Farrugia, kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi, ġiet mixlija b'ħasil ta' flus u frodi ta' fondi pubbliċi li ammontaw għal 2.4 miljun euro mill-l-MCAST fl-irwol tagħha ta' manager fid-Dipartiment tal-Accounts tal-istess kulleġġ. Brabta ma' dan il-każ hija baqgħet tinżamm arrestata. Fis-qarrija l-Ministeru għall-Edukazzjoni qal li l-imħallef emeritu Antonio Mizzi ġie maħtur chairman ta' dan il-bord flimkien ma' żewġ membri oħra biex imexxu l-proċess skont it-termini ta' referenza illi ġew stabiliti. L-istqarrija kompli tgħid li din l-inkjesta għandha tistabbilixxi l-fatti, il-proċessi, il-proċeduri u s-sistemi tal-MCAST relatati mas-sistema tal-pagi u tidentifika responsabiltajiet amministrattivi, ċivili u kriminali fejn applikabbli. L-istess inkjesta għandha tiverifika jekk kienx hemm relazzjoni bejn id-deċiżjonijiet meħuda minn uffiċjali tal-MCAST u l-każ ta' frodi ta' fondi pubbliċi. L-inkjesta se teżamina wkoll is-sistemi attwali tal-kulleġġ u jekk dawn jipprovdux mekkaniżmi awtomatiċi biex jidentifikaw attività suspettuża jew ta' governanza ħażina. Wara l-inkjesta għandha tresaq il-konklużjonijiet u rakkomandazzjonijiet regolatorji u amministrattivi meħtieġa biex tiġi msaħħa il-governanza u l-kontabilità fl-MCAST. Il-bord huwa awtorizzat jaħtar esperti fejn meħtieġ u għandu jippreżenta rapport lill-Ministru fi żmien 6 ġimgħat mid-data tal-ħatra. Fl-isqarrija ġie spjegat kif l-inkjesta se titmexxa b'mod li ma tfixkilx jew tibpreġudika investigazzjonijiet u proċeduri legali oħra pendenti relatati ma' dan il-każ. Il-Ministru Clifton Grima tenna li l-awtonomija tal-MCAST se tibqa' rispettata u l-proċess se jsir b'kollaborazzjoni mad-Direttorat tal-Awditjar Intern u Konformità fi dan il-Ministeru bl-appoġġ tad-Dipartiment tal-Awditjar Intern u l-Investigazzjonijiet.